So won't you stay with me? 'Cause you're all I need. Stay With Me hija bla dubju waħda mid-diski prinċipali li ddominaw u se tibqa' assoċjata mas-sena 2014. Dan fi kliem Clint Bajada l-kap ta' One Radio li stqar li din il-kanzunetta li ħarġet f'Marzu li għadda iddominat ix-xena mużikali. Din is-sena kien hemm ħafna mużika tajba, però ikolli nagħżel nibda b'Sam Smith, il-diska Stay With Me, kienet ħafna popolari u għamlet suċċess kbir b'mod internazzjonali. Bħala missess tal-femminili Taylor Swift, il-diska Shake It Off, u bħala band, il-band favorita tiegħi Coldplay din id-darba din is-sena ħarġet Best Sky Full of Stars, li tlieta li huma kienu 3 diski kemm popolari hawn Malta u anke b'mod internazzjonali. Kienu ħafna semmija tar-radju li talbu dawn il-kanzunetti. Is-semmija tar-radju jitolbu wkoll ħafna kanzunetti mix-xena lokali. Għal din is-sena x-xena lokali kienet iddominata mill-Junior Eurovision li sar f'Novembru, avveniment mużikali li serva wkoll tar-riklam tajjeb għal pajjiżna u għat-talenti illi Malta taf toffri. Mix-xena lokali ma nistgħux ma nsemmux żewġ żgħażagħ nistgħu ngħidulhom hekk tfajl li ċkejkna lil Gaja Kawki u anke lil Federica Falzon li kienet is-sena tagħhom it-tnejn li huma għamlu suċċess rispettivament u bla dubju ta' xejn kienu importanti ħafna għax-xena kemm lokali u anke għall-isem pajjiżna b'mod internazzjonali. Fix-xena lokali din is-sena spikaw ukoll il-bands Maltin. U Malta wkoll bħala bands kellna ħafna mużika tajba fost l-oħrajn fl-opinjoni tiegħi l-aħħar kollaborazzjoni bejn Red Electric u l-Philharmonic Orchestra ta' Malta bid-diska Young Again, video mużikali eċċellenti b'diska tajba ħafna li għadna kemm gawdejna tul dan l-aħħar ġranet imma żgur ser tkun waħda mill-aktar popolari għas-sena 2015.